Fl-aħħar budget il-Gvern kien wiegħed li se jibda jagħti l-pilloli tad-dimensja b'xejn. Għaddiet kważi sena iżda l-pazjenti għadhom mingħajr din l-għajnuna. L-Assoċjazzjoni Maltija tad-Dimensja ilha tagħmel ħafna pressjoni biex dawn il-pilloli jibdew jingħataw b'xejn, anki għax pajjiżna huwa wieħed mill-unika żewġ pajjiżi li ma jagħtux appoġġ finanzjarju għad-dimensja. Bħala soċjetà ilna nafsu mal-awtoritajiet biex dawn il-mediċini jiġu għall-użu ta' dawn in-nies li għandhom bżonnhom, għax Malta kienet wieħed minn żewġ pajjiżi biss fl-Unjoni Ewropea li ma kienx qed tagħti l-ebda forma ta' għajnuna finanzjarja dat-tip ta' mediċini, kien hemm Malta u Latvja. F'pajjiżna wieħed minn kull 100 persuna ibati b'din il-kundizzjoni, ekwivalenti għal 5,000 persuna. Minkejja li l-pilloli ma jfejqux id-dimensja jistgħu jgħinu biex persuna tgħix ħajja aħjar u tikkalma l-proċess tad-dimensja. Jiena naħseb li wasal iż-żmien kif qed tgħid inti li dawn il-mediċini jingħataw, però wasal iż-żmien ukoll li l-Istrateġija Nazzjonali tad-Dimensja li ilha li ġiet ippreżentata lill-awtoritajiet tiġi pubblikata wkoll. Għal-mistoqsijiet ta' One News, il-Ministru tas-Saħħa m'indikax data ta' meta dawn il-pilloli se jibdew jingħataw b'xejn. Lanqas wieġeb jekk humiex il-pazjenti kollha li jbatu bid-dimensja se jibbenefikaw mill-pilloli f'eventwalità li jibdew jingħataw b'xejn. Dawn il-pilloli jinbijaw bi prezz għoli, fattur li qed iwassal biex ħafna nies ma jkunux jistgħu jixtruhom. Il-prezzi eżatt ma nafux ma jiswa ħafna flus, jiġifieri ġeneralment jekk inti toħodhom jiddependi d-dożi u jiddependi kemm qed tieħu wkoll, jiġifieri però normalment jaqbżu il-€100 fix-xahar. Fix-xahar. U inti tintaqa' bil-professjoni tiegħek tintaqa' ma' nies li ma jkollhom bżonnhom għax mhux qed joħdu għax ma jaffordjawhomx. Hija sempliċi di. Ġifieri bħal mediċini oħra li huma daqsxejn expensive, sempliċement in-nies għandhom bżonnhom u ma jieħduhom.